hekk għandu jiddi d-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-għemejjel tajba tagħkom u jagħtu l-glorja lil Missierkom li hu fis-smewwiet. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-folla: ħadd ma jixel mużbieħ u jagħtih bawtu u jqegħdu taħt sodda, imma jqiegħdu fuq il-limnara biex kull min jidħol ġewwa d-dar jara d-dawl. Għax m'hemm xejn moħbi li m'għadx jidher u xejn ma hemm mistur li ma jgħadx jingħaraf u jinġeb għad-dawl. Mela għodu attenti kif tisimgħu, għax min għandu jingħatalu u min m'għandux jittieħdilu saħansitra dak li jaħseb li għandu. Il-kelma tal-mulej. Kull silta tal-Vanġelu hija dejjem tagħlim ġdid, anki jekk nisimgħuha spiss. Kif jispiċċa l-Vanġelu? Jgħid hekk: min għandu jingħatalu u min m'għandux jittieħidlu saħansitra dak li jaħseb li għandu. U hawnhekk qed jgħidilna Ġesu min għandu l-fidi. Issa aħna ġejna hawnhekk illum u maqgħudin ma' ħafna ħbieb permezz tal-mezzi soċjali u smajna dan il-Vanġelu. U qiegħed indirizzat din il-kelma ta' Alla lil kulħadd, tant illi fil-bidu tal-Vanġelu jgħid Ġesu qal lill-folla. U dan ifisser illi Alla lil kulħadd tah jagħtih missjoni. U x'missjoni jagħtih? Li nkunu dawl tal-imħabba ta' Alla. Għax il-fidi x'inhi? Il-fidi hija dik id-dawl li turina il-verità kemm magħna nfusna, kemm fuq Alla u dak kollu li hemm madwarna. Għax il-fidi mhijiex biss li naħsbu li nagħmlu opri tajba, imma li ħajjitna tkun imdawla minn Alla biex id-dawl t'Alla permezz tagħna jasal għand l-oħrajn. Jien il-fidi nħobb inqisha b'eżempju bil-parabola tal-lum. Id-dawl iservi biex idawwal. Timmaġinaw intom tidħlu ġa kamra mudlama ma tafux fija bid-dlam fejn jista' jkun hemm ħafna mara jew ħafna storbju. Tidħol fid-dlam żgur li ma tisal għax taħbad rasek ma' xi ħaġa. Imma jekk tixel id-dawl tkun taf x'hemm ġar kamra, tkun taf kif tista' tidħol u toqgħod dik il-kamra. Eżempju ieħor tal-fidi. Nħobb ix-xebaħa speċjalment meta kont inkun mat-tfal bil-katekiżmu hija bħal dik id-dgħajsa li qiegħda fix-xmara. Jekk timxi l-qudiem tmur kontra l-kurrent u timxi l-qudiem. Imma jekk dik il-dgħajsa tuqaf tmur lura. U l-fidi tagħna l-istess. Il-fidi tagħna hija dik id-dawl li Alla jagħtina biex aħna nagħtu ġeħ lill-Alla. Allura anki hawnhekk eżbieb. Il-fidi tagħna jew aħjar, il-ħajja tagħna mingħajr fidi. Kif tista' mexxuha tajjeb? Kull wieħed u waħda minna għandna sitwazzjoni unika. L-istorja tiegħi. Issa jekk l-istorja tiegħi hija mdawla mid-dawl tal-kelma ta' Alla, fija sens.
kemm fit-tajjeb u kemm fit-tbatija. Għax il-ħajja magħmula hekk. Il-ħajja mhumiex magħmula b'kompjuter, imma magħmula bid-demm u l-laħam ta' bnedmin li aħna. Imma jekk il-laħam l-istorja tagħna hija mdawla mit-tagħlim ta' Kristu mill-kelma tagħna, allura hawnhekk il-ħajja tagħna tkun verament missjoni. Għalhekk Ġesu din il-parabola qed jgħidha lil kull wieħed u waħda minna. Għax kif tlabna fis-Salm responsorjali, kbir femilju il-mulej magħna. U x'għamel magħna l-mulej? X'qiegħed jagħmel magħna l-mulej? Se jagħmel għada l-mulej magħna? Jagħtina id-dawl ta' mħabbtu. Kif bimħabbtu ġejna moħluqin bil-storja tagħna, bil-realtà tagħna, bimħabba ta' Alla tagħna l-fidi, allura il-ħajja tagħna hija iktar rikka, iktar sinjura, iktar fija sens bil-fidi. U iktar ma morru l-qudiem, jekk għandna ftit fidi, tikber. U jekk tikber il-ħajja tagħna tkun verament sinjal ta' mħabba ta' Alla. Ġesu qabel il-Vanġelu rajna, hekk għandku jiddi d-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-għamejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lill-Missier. In-Nisrani ma jurix il-kapaċità tiegħu, il-dusija tiegħu, imma hija sinjal tal-imħabba ta' Alla. U hawnhekk tiġi mistoqsija naturali. Ħajti hija verament għall-glorja ta' Alla? Aħna l-insara, aħna knisja, miż-żgħir għall-kbir, mill-isqof Papa għall-idher Nisrani. Qegħdin inkun sinjal tal-ġubijiet ta' Alla, tal-imħabba ta' Alla? Għax jgħidilna Ġesu, min jara lilkom jara lili. Imma jekk fina ma jarax is-sinjal ta' Alla, kif jista' jara lil Alla? Għarax missjoni sabiħa għandna. Aħna bħala nsara bid-don tal-mamudija sirna parti minn Kristu. U kbirna u qegħdin hawnhekk ifisser li għandna rrida tajba li nimxu wara Ġesu, imma noqogħdu attenti. L-għamejjel tagħna iridu waslu l-oħrajn għad-dawla l-imħabba ta' Alla. Għax min jiftaħar brixu, min jiftaħar beħen nifsu, mhuwiex sinjal ta' Alla. Imma min bl-umiltà u bil-qdusija jagħti ġeħ lill-Alla bil-ħajja tiegħu bħala xut tad-dawl, allura qiegħed biex il-qudiem fis-salvazzjoni. U Alla kapaċi qiegħda b'kull okkażjoni biex issaħħalna bil-fidi. Smajna fl-ewwel qari illi s-Sultan Ċiru illi kien pagan sejjaħ il-Lut biex jonoraw lill-Alla tagħhom u jibnu tempju f'Ġerusalem. Ġifieri Alla qiegħda pagan biex il-poplu tiegħu isaħħu fid-dawn tal-verità u jagħti sinjal billi jibni il-belt ta' Ġerusalem. U l-belt ta' Ġerusalem biex biss il-bini l-ġebel, imma il-poplu imdawwal mill-imħabba ta' Alla, mill-preżenza ta' Alla biex juri li Alla huwa kbir f'emilu. Imma nafu wkoll l-istorja ta' Iżrael, tal-poplu ta' Alla, ħafna drabi kien jitlef il-fidi, kien jitlef il-fiduċja f'Alla, kien jibdel lill-Alla stess. Eżempju ċar dik tal-oġol tad-deb illi għamlu bħala Alla tiegħu flok Alla ta' Mosè. Allura anki aħna żgħir għandna din il-missjoni. Bil-ħajja tagħna, bit-tajjeb, bis-sabiħ u bit-tbatija irridu nkunu sinjal tal-imħabba tagħna. U jekk nafdaw f'Alla, żgur sa naslu biex inkunu dawl għall-oħrajn.
Hu teżis, Alla isejjaħ lil kull wieħed u waħda minna biex jaħdem miegħu ħalli fid-dinja isaħħ il-pjan tiegħu ta' ġustizzja u sliem. Nitolbu flimkien u ngħidu, uri lilna Mulej it-tjieba tiegħek, uri lilna Mulej it-tjieba tiegħek. Int li kont kollox imħabba, għamel il-Knisja turi bl-emil ta' wix tal-Alla il-Missier nitolbu, uri lilna Mulej it-tjieba tiegħek. Int li tolli lil min umli, naddaf il-qalb tal-mexxejja tad-dinja minn kull arroganza, egoizmu, ħsieb tal-gwerer u għatihom li jkunu attenti għal bżonnijiet tal-popli tagħhom nitolbu. Int li tħares lill-iltim u lill-armla, għajjem nies ta' rida tajba li jkunu strument ta' provvidenza tiegħek fost in-nisa li huma waħedhom u tfal abbandonati nitolbu, uri lilna Mulej it-tjieba tiegħek. Int li taraf il-ħtiġijiet ta' kull wieħed u waħda minna, għejn lil membri ta' din il-komunità nisranija sabiex jerfgħu id-tbatija ta' xulxin nitolbu. Għal-morda, speċjalment dawk li tolbuna biex minn dan is-santarju nitolbu lil Madonna għal bżonnijiet tagħhom, ħalli aħna u huma nafdaw fil-preżenza tal-imħabba tagħha fl-istorja tagħna nitolbu, uri lilna Mulej. Permettu li talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, la parola di Dio di oggi ci chiama per essere portatori di luce, di bontà, d'amore e di pace. Chiediamo al Signore la sua potenza perché in noi l'opera di Dio sia manifestata con bontà. Preghiamo, nitolbu, uri lilna Mulej it-tjieba tiegħek. Ir-rest ukoll it-tal personali tagħna. U Alla li taf lilna l-koll bisimna isma' dawn it-talbiet tagħna u għatina qalb ġdida li tħobb kif tħobba int bi Kristu Sidna. Imbierek int Mulej Alla tal-ħoljen kollu. Għax fit-tubita jtajtna dan il-ħobs li nofrulek, frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jisralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misterju ta' dal-ilma u l-illi, nieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbierek int Mulej Alla tal-ħoljen kollu. Għax fit-tubita jtajtna dal-imbit li nofrulek, frott tad-dili u xogħol il-bniedem li minn nisralina x-xogħol tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħlina tiegħek Mulej, ilqa l-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu dawn is-sagramenti tas-sema dak li nistqarru fidi minn qalbna bi Kristu Sidna. Il-Mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżuk ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew Missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u daġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax int fit-tjieba tiegħek ħlaqt il-bniedem
U wara bil-ġustizzja tiegħek ikkondannajtu, fil-ħnina tiegħek fdejtu miġdid bi Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, ilmuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk is-smawiet, ma' s-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, ismawiet u l-artu blija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-oli ta' smawiet, mbierek bil-ġej f'isem il-Mulej, Osanna. Qaddis tas-sewint Mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk li tolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dam ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex mirraj ħibati bħal ħobs, ratt il-ħaj, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħaj tal id-disċipli tiegħu u għal ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra tad-dubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru il-mertijek Mulej, nxandru bil-fer għame, nistennawk sama tiġi fi glorja. Għalek, aħna unamlu dam tifkira tal-mewt u l-għawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek Mulej il-ħof tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U roddulek ħaj, għax oġbok til-għana għawn qudiemek biex naħduk. Mitċa kontani tolbu l-Ispirtu Santu għadna f'ġisewijiet li jinna nifdu sem il-ġisew id-dam ta' Kristu. Ftakar Mulej fi Kristja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wetta fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Leon 14, l-isqof tagħna Anton, il-Ministru u l-poplu li jien ksib talik. Ftakar fil-qaddejja tiegħek George Faċċol li joġbok issa jaħlu għal għandek minn d-dinja. Ftakar ukoll f'dak ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Daħħal il-mejtin kollha quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazzom Malla Marija, San Ġusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom il-Faruk u jsabbuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla mistier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Fiduċja u tama kbira inkomplu nitolbu kif jallimna Ġesu. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismu tiġi saltnata, ikun l-tritin kif is-sema jidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina, l-għadda ħannex fiż-ġejb iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni, għatina fi tiba tiegħek il-paċi li żminna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-biġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li għedt l-apostli tiegħek, inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħek. La tħares lejn id-dubet tagħna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslem u laqda li jintrit fija, intri tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom.
għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tnaħħi d-nobet ta' dinja ħajja. ħaruf Alla li tnaħħi d-nobet ta' dinja. ħaruf Alla li tnaħħi d-nobet ta' dinja. Danu Ġesu, danu l-ħaruf Alla li jnaħħi d-nobet ta' dinja. ħejjin aħna l-mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem.
Grazzi, Signor Alla, gloria al Missier li benu l-Ispiritu Santu. Nitolbu, mulej, inti tmana bis-sagrament tal-Ewkaristija. Fit-tjieba tiegħek għatina dejjem l-għajnuna biex bis-saħħa ta' dan il-misteru u bl-imġiba tajba tagħna niksbu l-frott tal-fidwa tagħna bi Kristu Sin. Qabel il-barka tal-aħħar nixtieq nistidinkom biex flimkien inkomplu nitolbu l-Madonna ta' Pinu għal dawk jitolbuna tolbu għalihom, għalina biex il-fidi tagħna tikber iktar ħalli tkun dawl kemm għalina u kemm għall-oħrajn u biex bħala komunità nisranija fid-dinja tkun bħal dik il-montanja dik il-belt mibnija fuq montanja li kulħadd jista' jara. U dawn hija l-missjoni tal-Knisja Universali. Għalhekk nitolbu wkoll għall-Papa u għall-isqijiet li jmexxu il-poplu tal-Alla tal-lum. Fidi nitolbu u ngħidu Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirki inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja u Malla tlabalina met-imbit, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.